Il-Prim Ministru Joseph Muscat kien imgiddeb mill-Kummissjoni Ewropea dwar l-iskema kontroversjali tal-beħ taċ-ċittadinanza Maltija lil barranin biex jipprova jnaqqas il-ħsara li din l-iskema qed tkompli tagħmel lir-reputazzjoni ta' Malta. Joseph Muscat qal li l-Kummissjoni Ewropea ta' appoġġ bil-miktub għall-iskema ta' beħ ta' passaporti kif titħaddem minn Malta u kienet jirreaġixxi għar-rapport tal-Kummissjoni Ewropea illi f'rapport speċifiku dwar l-iskemi tal-beħ taċ-ċittadinanza ikkritikat l-iskema tal-Gvern Malti fost oħrajn minħabba nuqqas ta' sigurtà u trasparenza kif ukoll għal fatt li kif inhi qed tiftaħ il-bieb għal min irid jaħsel il-flus. Id-dikjarazzjoni ta' Joseph Muscat kienet imgidba b'mod ċaru tont mill-Kummissarju Ewropew Vera Jourova li għamlita ċara li l-Kummissjoni Ewropea ma taqbilx ma' skemi simili. Hi kienet qed tirrispondi għal mistoqsija li saritilha mill-Membru Parlamentari Ewropea Roberta Metsola waqt dibattitu fil-Parlament Ewropew. The Commission does not endorse. We just did in the report what we had to do within our competence. The legal competence says that citizenship awarding is the prerogative of the member state, but I think that it was very clear what we wrote, and I will clearly repeat, we do not endorse this system. L-istess kelli mal-Kummissjoni Ewropea li meta kienet qed twieġeb għal mistoqsijiet ta' The Sunday Times of Malta stqarret li l-Kummissjoni qatt ma approvat l-iskema li jħaddem pajjiżna. Tantu hekk li l-kelliema tal-Kummissjoni Ewropea kompliet li għadu qed isir assessjar tal-iskema ta' Malta u pajjiżi oħra biex isir magħruf jekk dawn hux jimxu mar-regoli tal-Unjoni Ewropea. Ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea ddikjara wkoll li l-iskemi simili jiftħu lok għal ħasil ta' flus u fost oħrajn wassal biex pajjiżi bħal Bulgarija iwaqfu l-iskemi tagħhom. Affaċċjat dan fl-aħħar jiem il-Ministru Owen Bonici wkoll ammetta li ħafna persuni dubjużi ifittxu passaport Malti. Ma tistax tajt illi l-IIP ta' Malta jagħti opportunità l ħasil ta' flus, ir-rata ta' nies li ngħidulhom le li nsabtulhom il-bib f'wiċċhom hija kbira. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia kemm il-darba tkellem kontra l-beħ taċ-ċittadinanza Maltija u sostna li gvern ġdid nazzjonalista iġib investimenti li jrendi fit-tul mhux bil-beħ tal-passaporti. Fil-fatt Adrian Delia kien qal dan anke lill-Kummissarju Ewropew Vera Jourova waqt laqgħa f'Malta f'Ġunju li għadda.